Ftit qabel is-satejn ta' filgħodu, il-kap nazzjonalista Adrian Delija ħareġ jindirizza lil ġurnalisti wara laqgħa oħra twila tal-Eżekuttiv li fiha ntefa' l-piż tad-deċiżjoni fuq il-Kunsill Ġenerali. Iva, ċertament. Hekk wieġeb meta Adrian Delija kien mistoqsi jekk jerġax jikkontesta f'każ li ssir elezzjoni oħra għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Delija għamel din id-dikjarazzjoni ċara li turi li hu lest li bqa' jiġġieled lil fazzjoni li trid teqirdu. F'każ li l-Kunsill Ġenerali jiddeċiedi li jmur għal leadership race, inti ser tikkontesta din il-leadership race? Iva, ċertament. F'indirizz qasir il-kap nazzjonalista tefa' botta u fetaħ attakk fuq dawk kontrih u li sfiduċjawh għal aktar minn darba. Għalilhom li hemm min jinċita bis-suġġett tad-demokrazija. Jiena forsi għadni qasili 3 snin kap tal-Partit Nazzjonalista u għaw min jemmen fid-demokrazija għax jikwota u jgħida u forsi jinċita xi episodi ma jiena wettaqa. Biż-żewġ viċi kapijiet warajh u Edwin Vassallo ma' ġenbu bħala wieħed minn fost l-aktar deputati lejali leh, Delija qal li f'każ li ssir elezzjoni ġdida u jaċċerta li għat-tielet darba jkun hemm il-konferma tiegħu bħala kap, kulħadd irid jirrispetta l-vot. Ikun hemm deċiżjoni li tibqa' inti ma' dawn li m'intix taqbel, se tieħu xi tip ta' deċiżjoni wara? Konċentraw fuq l-ewwel li nagħmlu x-xogħol tagħna u nħallu t-tesserati bil-kalma u bil-ġudizzju tagħhom jiddeċiedu u mbagħad ikun min ikun. Il-lider mhux biss forsi nkun jien, però jekk nkun jien naċċerta illi wara li għat-tielet darba kien hemm il-konferma min-naħa tal-votanti tagħna, allura nifhem illi kulħadd irid jirrispetta dak il-vot għax nemmnu bħala partit fir-rispett tal-elettorat u min jibqa' jħossu skomdu illi jekk ikun arġajt ikkonfermajt jien, nimmaġina li jerfa' responsabilità tiegħu. Intant dwar l-azzjoni fil-konfront tal-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista li nieda kampanja biex Delija jitwarrab fuq l-adba tal-istamperija l-kap nazzjonalista fetħilha anke kontra dawn iż-żgħażagħ li huma leali lejn il-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Fuq l-MZP ħriġtu starrija li qed jittieħdu proċeduri u passi Hemm il-board stabbilit anke bil-istatut il-ġdid u issa jieħdu l-proċeduri skont l-istatut.